Brillanti Musicals, kull narta ħamis fit-minja unops, dejjem fuq għan. Fl-2023 nintlaħaq rekord ta' każi solvuti ta' sol użu ta ħażin tal-ilma li ġew solvuti mill-korporazzjoni a servizzi tal-ilma. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tal-istess korporazzjoni Karċilja waqt sessjoni ta' informazzjoni mal-ġurnalisti u li fija ġi kif is sena l-oħra kienet sena importanti għal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma. Fil-fatt ġew elenkati sensila ta' kisbit rekord li jenfasizzaw il-ħidma kbira li saret mill-korporazzjoni a servizzi tal-ilma u li ir-wol ċentrali tagħha fil-ġestjoni u sostenibilità tar rizorsi tal-ilma ta' pajjiżna. F'dak li għandu x'jaqsam każi ta' użu ħażin tal-ilma fostom ta' serq, il-korporazzjoni ġabret lura mal-miljun euro da minn barra li l-effiċjenza tan-netwerk tal-ilma l laħħa għal 27.7 fil minn 52 fil-mija fl-2011. Fejn aħna massimizzaw is savings tagħna, savings non-revenue tal-ilma li aħna niproduċu u fl-aħħar jasal li għant n-nistana, naqasni statistikament, naqasni għax bi 3.5% fuq s ta' għabel li kena t-sana rekord. ċirja sosna u kol kizbiet importanti uħrajn li għamlet il-korporazzjoni fosthom it-naqis rekord fil-ħela ta' ilma. Naqasna li għiġistana, pan li s 9.5 ċirka 3.5% komplejna naqsu għanna li index ta' 1.8, metam mqabbel ma' ta' 3.45 ta' pajjiżi uħrajn, naqasna li losses. Sadan it-tant ġiet irreġistrata produzzjoni rekord ta' 6.7 miljon metru kubu ta' ilma l-ola fl 20 sena biex tilqa tal-bid dejjem jikbru ta' tkabbir fl-ekonomija u s-settur turistiku. Dan minn barra kwantità rekord ta' 1.6 miljon metru kubu ta' New Water for Nut l-komunità tal-bidja. Daw savings kolla waslu f-rekord ta' growth, growth, financial growth ta' 9%, profitti ma' semmezzana profitti l bizna' 100% fi profitti ta' u dan wassal għal rekord investiment investiment fejrajna, rajna 85% tal-budget kollu allokat ġi kollu ġi għal disbirġ, għana